Sal-Milkom, jien Lorjana Brinkat, natikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-network ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Il-lejla ser naraw xi programmi li ser noħorġu bejn l-24 u 30 ta' Novembru li ġej. Ir-ritorn tal-kompetizzjonijiet domestiċi u Ewropej ifisser ukoll ir-ritorn tal-programmi tagħna mis-sensiela Mixzone. Nhar il-Ħadd 26 ta' Novembru ser ikolna żewġ programmi minn din is-sensiela. Wieħed li ser jixxandar għall-ħabta tal-erba u ieħor li ser joħroġ fil-11. Fil-programm tal-ħadd ta' wara nofsinhar l-editur Antonio Loabela ser ikun qed jagħti r-reazzjoni tiegħu għall-aħħar tellieqa li ser ikolna fil-kampjonat dinji tal-Formula 1 għal din is-sena, il-Grand Prix ta' Abu Dhabi. Dan ser isir f'xandira diretta li ser toħroġ kif edna għall-ħabta tal-erba. Ftit mument wara t-tmim ta' din it-tiġrija. Fejn jidħol futbol, dan il-programm ser jara r-reazzjonijiet tal-lob Brentford kontra Arsenal ma' Kerch Kembri u Milan kontra Fiorentina ma' Joseph Magri. Il-ħadd filgħaxija mbagħad Mixzone jirritorna f'xandira diretta ftit momenti wara t-tmim il-logħba ewlenija li ser ikolna mis-Serie A Taljana, dik bejn Juventus u Inter. Jippreżentaw dan il-programm iż-żewġ YouTubers rispettivi tagħna, Mark Kembri u l-editur Antonello Abela. It-tnejn 27 ta' Novembru fi 8:30 Mixzone laqgħana ma' Oliver Scicluna li ser ikellimna fuq il-logħba bejn Everton u Manchester United u Karl Parni li ser jirreaġixxi għall-logħba bejn Roma u Udinese. Wieħed jittama' wkoll li jkollna xi tip ta' reazzjoni għall-logħba tal-ġimgħa fl-Ingilterra bejn Manchester City u Liverpool FC f'dan il-programm. L-erba 29 ta' Novembru fil-11 u kwart, tiet momenti wara tmiem il-logħba Benfica kontra Inter mill-UEFA Champions League, l-editur Antonello Abela jidħol f'xandira diretta biex jagħti reazzjoni tiegħu għal dak kollu li ser inkunu rajna ġewwa Lisbona ftit tal-ħin qabel. Il-ħamis 30 ta' Novembru fi 8:30 Mixzone jirritorna bir-reazzjonijiet ta' tliet konfronti l-oħra mill-UEFA Champions League li tagħhom għandna YouTubers disponibbli. Arsenal kontra Lanz ma' Kerch Kembri, Milan kontra Borussia Dortmund ma' Joseph Magri u Galatasaray kontra Manchester United ma' Brady Bugeja. Nfakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser isibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela, jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif li nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nselmilkom.